Kemm istram bad il-xkubetta? Dik xkubetta taħdem bl-arja u mingħajr l-użu tal-porvli. Bl-arja biss? Mela, l-isfera tar-ram kienet tkun mimlija arja kumpressata. Meta jinqafas il-grillu li hemm fil-ġemp, din kienet tispara l-arja fil-kanna u tajjar boċċa żgħira taċ-ċomp. Kemm il-tir kienet tispara? Bejn 5 u 10 tiri, u kull waħda minnhom kienet ittir aktar veloċi u ma tagħmilx ħoss, mhux bħal dik tal-porvli. Mela kienet xkubetta avvanzata għal żmienha? Vero għawx ta' prezza fl-armerija. Miġjub lilkom minn Finbank.